Edina unek għal raġuni wahda. U raġuni edha madwarkom. Nistidinkom tifqu u t-turu u tħarsu l-ura u tarawxa u d-dimkom. Għaw izbuħija ta' pajizna u d-dimkom. Dan uwa iż-żonqor. Dan uwa dak illi ilna nitkelmu fuqu u dwaru għal dawn l-aħħar ġimgħat. Aħna qegħdin nitolbu illi d-diskussjoni issir b'mod trasparenti. Għaliex għandna mistoqsijiet kbar dwar it-trasparenza tal-għażla ta' din l-art. L-Onorevoli Marlene Farrugia, illi llum bil-preżenza tagħha għamlet messaġġ qawwi, messaġġ kbir taqda, messaġġ illi jeħtieġ kuraġġ kbir u li jiena nsellmilha u nirringrazzjaha tal-preżenza tagħha. Però Marlene għamlet sfida lilna tal-Partit Nazzjonalista, għamlet sfida wkoll lilna fl-Oppożizzjoni. U talbitna xi tkun il-pożizzjoni tagħna fuq din iż-żona illi kieku nkunu fil-Gvern. Talbitna jekk aħna hux qed nitkellmu hekk illum għax qegħdin fl-Oppożizzjoni, imma jekk hux ser nitkellmu bl-istess mod jekk u meta nkunu fil-Gvern. U din hija sfida importanti, sfida illi rridu nindirizzaw bħala partit u bħala oppożizzjoni, sfida illi titlob minn għandna illi nkunu differenti mhux biss mill-gvern preżenti ta' Joseph Muscat, imma hija sfida illi titlob minn għandna li nkunu differenti minn kif konna aħna stess meta konna fil-gvern.